L-ewwel ta' Jannar, l-imqazza Omm Alla Marija. Fl-ewwel tas-sena, il-Knisja tagħmel festa lil Madonna bħala Omm Alla, l-ikbar privileġġ li Alla ta' u li qatt seta' jagħti lil xi ħadd mill-kreaturi tiegħu. Il-Knisja mhux biss tifraħ u tonora lil Madonna, iżda tirringrazzja wkoll talli aċċettat dan il-privileġġ li permezz tiegħu daħlet sieħba ma' bina Ġesu fil-fidwa tagħna. Il-Madonna saret Omm Alla meta fit-tħabbira tal-Anġlu aċċettat li ssir Omm Ġesu. Fuq il-Kalvarju, Ġesu ħallilna lill-Ommu Marija biex tkun l-Omm spiritwali tagħna. Ħalli bħalma hu ġie għandna permezz tagħha, hekk aħna immorru għandu permezz tagħha. Il-Konċilju ta' Efesu fit-22 ta' Ġunju tas-sena 431 wettaq it-titolu traduzzjonali ta' Marija Theotokos, kelma Griega li letteralment tfisser dik li ġarret fi ħdana lil Alla, fi kliem ieħor Omm Alla. Għax dan jesprimi tajjeb ħafna id-dinjità unika ta' Marija u l-fidi vera fil-misteru ta' Kristu, persuna waħda divina li hi veru Alla u veru bniedem. Il-festa tal-maternità divina ta' Marija kien waqqafa Piju 11 fl-1931 permezz tal-enċiklika Lux Veritatis fl-okkażjoni tal-15 ċentinarju tal-Konċilju ta' Efesu li xandar id-domma tal-maternità divina ta' Marija. Fl-1969 din il-festa ġiet ittrasferita mill-11 ta' Ottubru għall-ottava tal-miliet u dan biex tfakkarna li l-misteru kbir tal-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla seħ permezz ta' Marija. Il-kobor ta' Marija bħala Omm Alla huwa tant kbir li kif jgħid Sant Wistin lanqas hija stess ma tista' tifhmu. Bħallum ukoll titfakkar iċ-ċirkonċissjoni ta' Ġesu meta rċieva l-isem Ġesu. Fl-1967 il-Papa Pawlu VI waqqaf l-ewwel jum tas-sena bħala jum dinji tal-paċi. Kull sena il-bnedmin kollha ta' rieda tajba jiġu mistiedna biex jitolbu għal paċi. Kull sena wkoll il-Papa ixandar messaġġ għall-okkażjoni b'tema partikolari. Il-Knisja tiċċelebra diversi festi fġieħ il-Verġni Marija tul is-sena, imma din tal-lum għandha tifsira partikolari għax tfakkar id-dinjità kbira tagħha ta' Omm Alla u r-rwol uniku tagħha fil-misteru tal-inkarnazzjoni. Meta ngħidu li Marija hija Omm Alla, ma nkunux qed nifhmu li hi tat lil Kristu in-natura divina li hu kellu sa mill-eternità, imma ngħidu u nifhmu li n-natura umana ta' Kristu kienet iffurmata mill-umanità ta' Marija. Josserva Sant Wistin, permezz ta' Marija l-iben ta' Alla ħa fil-milja ta' żmien dak li ma kellux, jiġifieri n-natura ta' bniedem, mingħajr ma tilef dak li minn dejjem kellu, jiġifieri n-natura ta' Alla. Issa dawn iż-żewġ naturi tiegħu, dik divina u dik umana, ingħaqdu fil-persuna waħda ta' Kristu li hu l-iben ta' Alla. Kien permezz ta' Marija li Ġesu twaħħad man-natura tagħna l-bnedmin u sar ħuna. Kien permezz ta' Ġesu li Marija saret Omm Alla u għalhekk omna il-koll. Aħna li f'bina iġġeddidna f'natura ġdida u ħadna is-salvazzjoni. Ħafna drabi ommijietna jafu x'inhu l-aħjar għalina,
U dan nistgħu ngħiduh b'mod speċjali fir-rigward ta' Marija, l-Omm tagħna tas-sema. Għalhekk, f'dan il-jum għażiż tal-festa tagħha, ejjew nistaqsuha x'riżoluzzjonijiet tixtieqna nagħmlu fil-ftuħ ta' din is-sena l-ġdida. X'tixtieqna nbidlu, nirranġaw jew nagħmlu aħjar. Forsi nersqu aktar li s-sagramenti tal-qrar u t-qarbin? Forsi nsibu aktar ħin adattat għat-talb individwali u għat-talba tant qawwija u għal-qalba tar-Rużarju? Forsi nirbħu fuq xi dnub li jilna wisq il-bogħod minn Alla u l-paċi tiegħu minħabba fih? Jew forsi nsewwu xi relazzjoni jew inwaqfu xi relazzjoni li nafu li mhijiex qiegħda skont ir-rieda ta' Alla. Ejjew inħallu lil Marija turina fil-qalb tagħna x'tixtieq minna u bħala ulied devoti natuha widen għax dan jiswa lilna. Żgur li ħadd daqsa ma jridilna l-veru ġid, jiġifieri dak il-ġid li jibqa' għal dejjem. Nitolbu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina matul din is-sena biex inkunu nistgħu nimxu navvanzaw b'dinjità fit-triq tal-qdusija li ibnek f'imħabbtu lejna fassal għalina b'demmu stess.